Target audience tagħna kienet żgħażagħ ta' 14-il sena biss jistaqra kulħadd. Miegħu jakkumpanjaw hemm setta illustrazzjonijiet uniċi li jagħmlu l-ġraja tal-assedju iktar vivaċi biex intu taqrah tieħu iktar pjaċir. U dak li jkun jifhem iktar b'mod viżiv x'ġara ma ġarax waqt l-assedju u mhux ixoddew il-Maltin fl-aħħar mill-aħħar kavalleru. Il-poezija ta' xi 1100 stanza inkitbet fin-1980 u l-papà spiċċa jeditja fin-1981 bħala manuskritt. Papà miet fin-1985 u minn dak iż-żmien law il-poezija baqgħet hemm, imma bi pjaċir kbir sibna lill-Heritage Malta li kkoordinat ix-xogħol tal-manuskritt, ix-xogħol tal-editur, ix-xogħol tal-fotografu plus il-proofreading u l-proof editing li fl-aħħar wasal li joħroġ dal-ktieb. Preżentajna żewġ kotba, it-tnejn trattaw storja importanti ħafna fl-istorja tagħna, l-istorja tal-assedju l-kbir. Din l-istorja li però ġiet preżentata żewġ formati differenti. Dawn iż-żewġ kotba huma xhieda tal-importanza li aġenzija bħal Heritage Malta kollha dar tal-pubblikazzjoni tagħha. Għaliex il-ktieb kien għadu jibqa' għodda ewlenija biex permezz tagħha aħna niddisseminaw, inqasmu u nferxu l-informazzjoni.